Bħalli sportivi rridu nkunu flimkien għal għan wieħed, tim wieħed għal ġid fi Kristu. Saħaq dan l-Arċisqof Charles J. Scicluna waqt l-omelija tal-Quddiesa fid-Dar tal-Provvidenza kif bdew il-preparazzjonijiet għall-għeluq tal-maratona tal-volleyball li ssir kull sena li ma' Quddiesa kienet iddedikata għal ġublew tal-atleti. L-Arċisqof Scicluna tkellem fuq l-akkoljenza bejn l-aħwa kif insista li fid-Dar tal-Provvidenza ir-residenti huma l-kol aħwa li sabu refuġju f'post qaddis li dejjem baqa' jgħin lil dawk l-aktar fil-bżonn. Bl-Arċisqof anki jgħid li fl-isport irid ikun hemm dak is-sens ta' tim għaqda fost l-aħwa fejn semma wkoll kif fl-isport l-għaqda tiġi b'imħabba waħdana t-tim u saħaq li l-Kristjani kollha huma bħall-isportivi illi anke jekk ma jaqblux f'kollox kollha qegħdin f'tim wieħed. Min jiddedika ħajtu għall-isports, pereżempju mingħajr ma eżaġerazzjoni, qed jagħti ħin u spazju għal saħħtu. Ħafna drabi tisma' min jgħidlek m'għandix ċans jinta għax min xogħol għal ieħor. Ix-xogħol huwa tajjeb issa l-mura tal-ġisem jgħid il-Malti, imma biex imbagħad jisraqlek ħajtek le. U din hija l-kwalità tal-ħajja li l-koll bħala soċjetà qegħdin infittxu. U llum bid-diskors tagħna, bil-lingwa tagħna qed nitkellmu dwar il-kwalità tal-ħajja mhux biss li tgħix, imma li tgħix ta' nies. U l-aħwa jekk aħna ninsew il-Alla, ma nafx kemm nistgħu ngħixu ta' nies. Apparti minn hekk l-Arċisqof appella wkoll sabiex ma jibqgħux inqattlu nies u tfal innoċenti fil-Palestina filwaqt li istqar li l-Iżraeljani m'għandhom l-ebda dritt jeqerdu ġens għal skapitu tagħhom. Nixtieq insellem il dawk li mietu innoċenti bħalma ġara f'Gaza meta attakkaw il-Knisja Kattolika f'Gaza u nitolbu biex il-qalb ħarxa krudili ta' daw in-nies ħanejda kif inhi. Jieqaf il-ġenoċidju tal-Palestinjani, Musulmin u Nsara, jieqaf. U l-lut m'għandhomx dritt ta' sikurezza tagħhom ikissru l-paċi u l-ħajja ta' ħaddieħor. Il-15 edizzjoni tal-Maratona tal-Volleyball b'risq id-Dar tal-Provvidenza bidet il-ġimgħa 18 ta' Lulju ser tiġi fit-tmiem għall-ħadd 20 ta' Lulju biex b'kollox kien hemm 53 sija tal-logħob. Anke fis-sħana tas-sajf diversi persuni naqdu sabiex jilagħbu diversi logħob tal-volleyball bilgħan li jgħinu lil persuni li jingħataw l-għajnuna mingħand id-Dar tal-Provvidenza. Intant bosta atleti bdew it-taħriġ tagħhom għal din il-maratona lura f'Ġunju fejn 40 tim ġie magħżul sabiex jipparteċipa f'din il-maratona. Il-maratona ser tiġi fit-tmiem għall-ħadd f'nofs il-lejl bil-flus miġbura jkomplu jsostnu id-Dar tal-Provvidenza.